Is-16 ta' Settembru, il-jum li fih jiġi ċċelebrat l-anniversarju ta' twaqqif tad-Djoċesi ta' Għawdex. Kien propju f'dan il-jum il l-Isqof Anton Tewma għamel l-ingress solenni tiegħu fil-Katedral tal-Assunta bħala l-Isqof il-ġdid tad-Djoċesi. Dan wara l-konsagrazzjoni tiegħu bħala Isqof li kienet saret fir-Rotunda Arċipretali ta' San Ġwan il-Battista fix-Xewkija minħabba r-restrizzjonijiet brabta mal-COVID-19 biex issa l-Isqof il-ġdid għamel ingress fil-Katedral fejn għandu l-katedra tiegħu. L-Isqof Tewma għamel l-ingress tiegħu waqt ċelebrazzjoni Ewkaristika u waqt l-ewwel omilija fuq il-katedra qal li t-tron li minn fuq tkellem huwa frott tal-ħnina tal-Alla lill-poplu tiegħu u hawnhekk lin nisrani bl-imħabba tiegħu lejn Alla ipatti taħtijietu u l-missier jagħti l-maħfra. U wara tħajl il-lawċin kollha tal-merħba li tawh bħala Isqof tagħhom u sellem lill-predeċessur tiegħu l-Isqof Mario Grek filwaqt li awguralu fil-ħatra importanti tiegħu li juħsib il-komunjoni fil-Knisja Kattolika. Id-Djoċesi ta' Għawdex kienet waqfet mill-Beatu Papa Piju IX fis-16 ta' Settembru tal-1864. L-Awċin kienu ilhom 66 sena jitolbu ħalli jkollhom isqof tagħhom u f'dik is-sena il-Papa ħatar lill-Arċipriet Mikil Franġisk Buttigieg bħala l-ewwel isqof ta' Għawdex u ftit żmien wara id-Djoċesi fetħet ukoll is-seminarju tagħha. Intant it-tlieta, il-Papa Franġisku ħatar uffiċjalment lill-Isqof Emeritu ta' Għawdex Mario Grek bħala Segretarju Ġenerali tas-Sinodu tal-Isqfijiet, aħbar li ġiet imxandra fil-bulettin tas-Sala Stampa tal-Vatikan biex bekk tibda l-ħidma tiegħu f'uffiċċju tiegħu fil-Vatikan.